e nove data fratelle Totti e nove data Francesco. Fratelle Totti pal Francesco ija xaħġa partikolari. F'din l-enċeklika naraw li Papa Francesco jisu jiġbor bħat-tagħlim kollu tiegħu. Ħafna drabi nistgħu ngħidu li dan hu Papa ġġudikat ħażin. Iġġudikat ħażin mhux għax għamel xi ħaġa ħażina, imma x'ħafna drabi aħna naraw fis-sempliċità kollu kollha tiegħu u forsi nissimplifikaw iż-żejjed it-tagħlim tiegħu u f'dan is-sens ma narfux il-valur kbir li għatina. It-tjubija ġemmina tiegħu u l-azzjonijiet tiegħu ma waqgħux fis-sema, imma huma frott ta' dixxerniment u mixja personali, ikkaratterizzata mill-esperjenza tiegħu. Esperjenza tiegħu konkreta fl-Arġentina, il-pajjiż fejn trabba u serva parti kbira mill-Ministeru tiegħu, kif ukoll fl-Amerika Latina. Għalih, il-Vanġelu hija xi ħaġa konkreta u attwata fi żmien li qegħdin fih. U għalhekk nistgħu ngħidu li l-Papa, dan il-Papa Papa Franġesku, hu r-risposta tal-Ispirtu Santu għal żminijietna. U għalhekk fi żmien li aħna inħossuna mitlufin anke dan iż-żmien li kellna aħna tal-pandemija, fratelli tutti hija r-risposta l-Ispirtu Santu nistgħu ngħidu għal dan iż-żmien. Fi żmien fejn aħna nħossuna mitlufin, fratelli tutti tagħtina jsu bħal kompass morali, direzzjoni, fejn il-Vanġelu ma jibqax xi ħaġa astratta, imma xi ħaġa konkreta, tajja tal-kuxjenza tagħna mhux biss lilna bħala komunità in ġenerali, imma għal dawk li qed imexxu għal politiċi. Dawk li jikkontrollaw l-ekonomija u għaliex hija messaġġ kbir ukoll għall-Knisja. Imma ma nistgħux nifhmu dan kollu jekk ma nifhmux il-personaġġ ta' Franġesku. Min hu Franġesku? X'inhu l-kuntest tiegħu?